Il-kumpaniji privati Norwex u Corinthia Group bejniethom taw donazzjoni ta' madwar 22,000 maskra protettiva tat tip N95 lid-djar tal-anzjani u lil persuni b'diżabilità. Waqt din id-donazzjoni, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u l-Persuni b'Diżabilità Silvio Parnis qal din hija inizjattiva li tgħin lill-vulnerabbli. Illum kien ta' sodisfazzjon għalija li nilqa' żewġ kumpaniji, il-kumpanija Norwex u l-kumpanija Corinthia Group illi blajnuna tagħhom irregalaw lill-Dipartiment tal-Anzjani li djar tal-anzjanità u l-persuni b'diżabilità madwar 22,000 maskra biex ikunu jistgħu jaħdmu fil-qalba tal-qasam tal-anzjani u l-persuni b'diżabilità. F'isem Corinthia Group, Jean-Pierre Schembri tkellem dwar kif bħala kumpanija dejjem ifittxu sabiex jgħinu lil ħaddieħor. Din hija waħda mill-inizjattivi li qed inħarsu lejha bħala kumpanija biex ngħinu dejjem bla naħħari biex ngħinu s-soċjetà tagħna. Din wara kollox hija waħda mill-prinċipji fundamentali li l-kumpanija tagħna hija mibnija fuqhom hija dik li ngħinu lil ħaddieħor. Allura llum qegħdin hawnhekk biex nagħmlu d-dmir tagħna lkoll. Il-manager ta' Norwex Martin Attard tkellem dwar kif lan ta' din id-donazzjoni kienet sabiex f'dan iż-żmien bħala kumpanija jgħinu l-komunità sabiex jagħmlu eħfef f'dan iż-żmien ta' sfida. Aħna Norwex Malta Limited minn dejjem nagħmlu inizjattivi biex ngħinu l-komunità u appuntu llum f'dan iż-żmien tant partikolari għedna għandna bżonn nagħmlu xi ħaġa ekstra biex ngħinu il-settur tal-komunità tant fi bżonn u tant at risk f'dan il-pandemija li għaddejja bħalissa. Din id-donazzjoni hija parti mill-inizjattiva A Million Masks, A Million Thank Yous, fejn il-Grupp Norwex qassam 1,000,000 maskra protettiva madwar id-dinja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.